kien Simon Busuttil innifsu illi flaqat ma' Silvio De Bono tad-DB Group eżiġa il-finanzjament tal-pagi tas-Segretarju Ġenerali u l-Kap Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Il-laqat saru fid-Dar Ċentrali f'perjodi differenti u għalihom attendew persuni oħra. Fis-sajf tal-2013, ftit wara li sar kap tal-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil kellu laqa mal-imprenditur Silvio De Bono u fija għal ċaru tont li l-Partit Nazzjonalista għandu problemi finanzjarji. Fi żmien fejn ma kienx hemm biex jitħallsu l-pagi tal-ħaddiema, talbu ikopri l-paga tas-Segretarju Ġenerali li dak iż-żmien kien Chris Said. It-talba intlaqet u eventwalment meta Said irreżenja f'Mejju tal-2015 bdiet titħallas il-paga ta' Rosette Take. Bejn il-ħatra ta' Said u ta' Take fil-Partit Nazzjonalista kienet inħolqot kariga ġdida. Din id-darba wkoll Simon Busuttil kellem lil Silvio De Bono tad-DB Group. Kien l-aħħar tas-sajf tal-2014 meta Busuttil reġa' mar għand De Bono. Din id-darba biex iħallaslu wkoll il-paga tal-Kap Eżekuttiv. Kariga illi ħa Brian St. John uffiċjalment f'Ottubru tal-istess sena. One News jinsab f'pożizzjoni illi jikkonferma dawn id-dettalji b'ċertezza. L-għada l-grupp għalhekk f'waħda mill-istqarrijiet tiegħu. Kienu l-ogħla uffiċjali tal-PN stess li qalulna li 70,800 euro li talbuna kienu se jintużaw biex jitħallsu il-pagi tas-Segretarju Ġenerali u CEO. One News ikkonferma ma' mkejjen differenti li l-ogħla uffiċjal muħat ħlif Simon Busuttil innifsu biex kienu direttament li ħoloq din l-iskema ta' pagi tal-Partit Nazzjonalista. Sansitra 2 fil-għaxija Busuttil kien mistoqsi b'mod dirett dwar dan u għad attent ħafna biex fil-waqt li jaħrab il-mistoqsija ma jiċħaġ b'mod dirett. Dr. Busuttil, għandna informazzjoni li int stess qed l-Silvio De Bono tas-C-Bank li il-flus li huma kienu se jagħtu lil-Media Link kienu se jintużaw biex iħallsu l-pagi ta' Rosette Take u Brian St. John. Kif tirrispondi għal dan? Kull donazzjoni li jirċievi l-Partit Nazzjonalista tmur biex jitħallas l-operat tal-partit, l-attivitajiet tal-partit u s-salarji tal-partit. Biex il-Partit Nazzjonalista ma jdaħħax dawn lotjiet fir-rendikonti li jrid jagħti bil-liġi tal-finanzjament tal-partiti, għamel arranġamenti li permezz tal-kumpanija Media.Link jintbagħtu invoices lil DB Group. Kif fil-fatt sar? Waqt żjara fl-Università Tlieta wara nofsinhar Simon Busuttil kien mistoqsi jekk għadx iltaqa' ma' Silvio De Bono u jgħid salbux ħlas għal pagi speċifiċi. Dr. Busuttil, għad iltqajt ma' Silvio De Bono fejn tlabtu jikkaverja il-pagi ta' Segretarju Ġenerali u CEO u dan isir ukoll permezz ta' invoicing tramite il-Media Link. Inti uffiċjali oħra tal-partit? Mela ara, jiena iltqajt ma' Silvio De Bono numru ta' drabi minn kemm ili kap. Qal li fost dawn il-laqat kien hemm dik fejn Busuttil kien ippreżentat bil-proġett tal-ITS. Iżda mhux biss. Jiena ltqajt miegħu f'okkażjonijiet oħra fejn l-għajnuna u d-donazzjonijiet tiegħu lill-partit u r-relazzjoni kummerċjali li hu għandu ma' Media Link issemmiet ukoll. Jiġifieri konxju minn dan kollu. Mistoqsi x'talab f'dawn il-laqat fejn iddiskuta donazzjonijiet lil Partit Nazzjonalista u Media.Link, Busuttil qal li ma talab xejn. U kull darba Fil-laqat. fil-laqat li kelli meta kien hemm preżentazzjoni assolutament xejn. Fil-preżentazzjoni wara li sirt kap fin-numru tal-laqat li kellek miegħu. Xejn ma tlabtu, xejn assolutament xejn. Iżda l-informazzjoni li għandna tajt mod ieħor u l-istqarrijiet ta' DB Group dejjem sostnew li huma dejjem intalbu biex jagħtu l-flus li għaddew lill-Partit Nazzjonalista. Meta mistoqsi mill-ġurnalisti, Simon Busuttil ma wieġibx dwar xtaħ tad-DB fis-snin qabel l-2016 u fid-dawn li prova jgiddeb lil tad-DB li qed jinsistu li ħallsulu l-pagi saqsejna jekk għandux provi biex imerjhom. La tad-dettalji fuq waħda u lanqas ħareġ il-provi fuq l-oħra. Dr. Busuttil, ta' DB ħareġ u qalu li tawk sena li għaddiet 77,000. Ma nafx x'tawk hemm fis-snin ta' qabel u jekk forsi biex tipprova l-pożizzjoni tiegħek li inti m'intix qed tikdeb jew inkella biex tgiddeb lil Silvio De Bono, lest toħroġ il-provi, ma nafx illum ġibt xi provi miegħek hawnhekk biex tipprova l-pożizzjoni tiegħek. Illum ġejt nara l-Careers Convention, però naħseb irid ikun wiċċu tost il-Partit Laburista illi ħaddem lilek illi jiġi jistaqsi lill-Partit Nazzjonalista fuq dawn l-affarijiet.